xieħ misa xin sena ilu mort l-Australia u kienet l-ewel darba li smajt fuq il-manuka ħani. Kienem raġel darba għallina tfal għalli u aħna l-familja għalli nihdu kuċċarina kuljum manuka ħani għalli u ma nimirdux. Unsama bdejt naqra ħafna fuq għaw niskopri u vera tal-limtu minn dak iż-żmien law sirt nuża ħafna. Issa mat-tfal tiegħi b'mod partikolari, hekk per eżempju qabel staġun tax-xitwa jew ikun ħajnqalb l-istaġun, naqbad u direttament nibda ntihom kuċċarina kuljum. Il-manuka ħalli li qed nuża bħalissa huwa dan ta' Natural Ogilvy illi rajt tajjeb ħafna fuqu. Smajt ħafna kommenti tajbin, tajjeb li tkunu tafu li forsi bħal kull prodotti uħor li tbismaw bihom super ħaniż jew super foods, tidu tfittxu ħafna li x'hemm uħut minnhom illi ġew kommerċjalizzati b'tali mod li inti ma tkunx taf minn fejn u source ta' minn fejn vera qegħdin jieħdu dak l-għasel, ġifieri dak huwa wieħed mill-messaġġi li nixtieq ngħaddi. Aqraw sew fuq dik id-ditta partikolari li tkunu qegħdin tixtru u araw illi source minn fejn qed ikunu iġibu l-manuka ħani huwa wieħed pur huwa wieħed awtentiku. Dal-aħħar kont ma niflaħx imma uqlib tal-ġara ħani. Il-ġara ħani huwa prodotta l-Awstralja waqt li l-manuka huwa minn New Zealand il-ġara ħani huwa mill-Awstralja u dan għandu high antibacterial and antimicrobial activity. Din it-TA li qegħdin taraw hemmhekk hija total activity illi issibu fil-għasel. Jiġri iktar ma jkun għoli n-numru iktar ikollu total activity. Dan jiġi t-testjat minn xjentisti, jiġifieri anke jekk tridu forsi tfittxu ftit fuq u taqraw ftit, jiena ħantella fuq is-sajt tiegħi ukoll għalfejn jintuża l-iżjed. Jintuża ħafna apparti milli fejja anka jfejja wounds, per eżempju bħalissa għandi ftit ulcers jien ikunu telgħu li minħabba l-fatt li tkuwa qatt l-immunity. Napplika lilu direttament. Għandi wounds jiena m'iniex kapaċi nsajjar ħafna, allura kull darba li nsajjar xi ħaġa partikolari dejjem naħraq idejja. Illum ħanibda nittestjah għax rajt li hu tajjeb ħafna għal wounds ukoll, jiġifieri llum ħanibda nittestjah għalhekk ukoll. Huwa tajjeb għat-tooth decay u dal ġara li għandu tajjeb ukoll illi għandu low glucose, jiġifieri saqsu ovvjament it-tobba tagħkom imma minn partikolarment ma jistax jieħu sokkor, dan fi ħafna inqas glukos mill-manuka ħani, allura huwa tajjeb anke l-dawk in-nies. Nirrakkomanda li dawn iż-żewġ prodotti dejjem ikunu għandkom id-dar anke bħala first aid. Illum skoprejt illi jekk tikdmek xi żunżana huwa dal-għasel li tittapplika mill-ewwel fuqha biex tgħaddilek.